Din Mary Harber Endridge. Mary twildet fl-24 ta' frar tal-1933 u għexet fl-eqqel attakki tat-tieni gwerra dinija. Mary tiftakar l-ewwel attakki mill-ajru fuq Malta fi-11 ta' Ġunju 1940. Iżda fis-16 ta' Jannar 1941 Mary Harber Endridge tgħaddi minn esperjenza kera. Il-mama kienet libset lilu l-ħija biex toħodna l-iskola u jiena kont inħobb ninżel kmieni fil-klassi. Smajt is-serena d-doq u sa dak iż-żmien, sa dak il-ħin ma konniex nafu xi ġifieri l-għadma tal-Ġermaniżi. F'dak il-ħin, Mary tibża. Mary u l-familja tagħha mill-ewwel jiġru kemm jifilħu u jmorru jiskennu f'shelter fil-qrib. Kien hemm ħafna nies fih għax ħafna tfal laħqu inġabru ġo dan ix-shelter u qisu f'xi satej jew xi ħaġa hekk. Bdejna nisimgħu l-ajruplani ġejjin. Bdew niżlin il-bombi. Quddiem ix-shelter jaqa' l-bini u t-terrapin jagħlaq il-bib tax-shelter. Mary u ħafna nies oħra jsibu ruħhom imsakrin fix-shelter. U f'daqqa waħda dan ix-shelter ingħalaq. U bdew jgħidu illi qed tonqos l-arja u qalu jekk tonqos l-arja mmutu. Hekk nibqgħu bl-arja mmutu. U bdejna nitolbu aħna dak il-ħin, bdejna ngħidu r-Rożarju. F'dak il-ħin Mary, dak iż-żmien kellha 8 snin, tiġiha tagħma li xi ħadd se jinsel u jsalvu. U mbagħad bdejna ngħidu issa jiġi l-iskipper imma isalvana. Issa jiġi l-iskipper isalvana dak kellu gaj miegħu u kull fejn ikun hemm in-nies mirdumin kellu tattika kif jagħmlu jsalvhom. Fortunatament, l-iskipper jinduna bli ġara u jsalva lil Mary u n-nies kollha li kienu fix-shelter. Insomma ħriġna minn hemm, imma jiena ppruvajt insalva lil innifsi sparajt il-barra u nara sakemm inżilna kien kullimkien sabiħ, djar sbieħ. U mbagħad nara l-isla xkanata. F'dik is-sena, dakinhar tal-festa tal-Bambina, Mary ma tinsix l-emozzjoni li kellha dakinhar. U nifakar li għamlu passaġġ ħadmu il-ħaddiema tad-demolition għamlu passaġġ biex hija tkun tista' tgħaddi minn qalb il-ġebel imwaqqa. U kien hemm slogans fl-art fuq il-ġebel imwaqqa. L-isla mġarfa u djarna mwaqqa. Imma l-isla tilqek mill-ġdid, Bambina tilqek mill-ġdid. U kienet kbira ħafna, nies kienu jikbu. Għalkemm għaddew 72 sena, kull meta jkun hemm ir-rassa tan-nies, Mary għadha tibża. Għaddew 72 sena. Però iva ħallit impatt fuqi. Għaliex għadni inħoss meta konna ninżlu fix-shelter, kulħadd jikbi u jitlob il-Madonna. Minkejja li l-iskipper, Joseph Formosa, il-persuna li salvala ħajjita, illum il-ġurnata miet, Mary llum tixtieq tirringrazzjah xorta waħda tal-li salvala ħajjita. Mary tibgħat messaġġ lit-tifla tiegħu. Nixtieq ngħidilha inti bint il-qalbenin u kun kburija li inti bint il-qalbenin u wara tinsieħ il-missierek.